Għaddew aktar minn 20 jum u net news għadu mingħajr kopja tal-kuntratt tal-impjieg ta' Kert Farrugia, kuntratt li bih wara li telaq minn kap tal-komunikazzjoni tal-Prim Ministru se jkun qiegħed idaħħal fil-but sa 500 euro kull jum. Għal raġunijiet mhux magħrufa Kert Farrugia għadu qiegħed iżomm il-kuntratt tax-xogħol tiegħu bħala kap eżekuttiv tal-Multa Enterprise moħbi minn net news. Għal daqstant, wara 20 jum, rġajna staqsejnieh għaliex ma jridx itina il-kuntratt. Bħala ma tridx taddihulna l-kuntratt? Il-kuntratt tiegħi huwa pubbliku u m'għandix għalfejn inkompli wieġibkom għax wieġibkom il-mistaqsijiet kollha. Ma tgħidulniex imma? Kien aktar minn 20 jum ilu fejn tlabna b'mod formali sabiex ninataw kopja tal-kuntratt tax-xogħol tiegħu. S'issa iżda dan il-kuntratt għadu qed jinżamm mistur. Fl-ewwel email mibgħuta fit 28 ta' Ottubru tlabna kopja tal-kuntratt ta' Kert Farrugia. Aktar tard fl-istess jum tlabna wkoll kopja tal-kuntratti li kienu ffirmaw żewġ predeċessuri ta' Farrugia, iżda anke din baqgħet mhux imwieġba. Għal daqstant l-għada filgħodu repetejna t-talbiet tal-ejliet din it-darba skont il-liġi tal-libertà tal-informazzjoni. Minkejja li t-talba tagħna saret skont il-Freedom of Information Act u minkejja li Kert Farrugia kien qalilna li dan se jingħatana mill-ewwel. Kif għamlu ġurnalisti sħabek u tajtulhom mill-ewwel. Il-kuntratt iżda għadu moħbi. Minbarra li se jkun qed jaqlas għal 500 euro kull jum bħala kap eżekuttiv tal-Multa Enterprise f'każ ta' terminazzjoni tal-kuntratt, anke jekk jirreżenja min jeddu, Kert Farrugia jdaħħal aktar minn 130 000 euro fil-but tiegħu.